Dik li kellha tkun esperjenza mill-isbaħ għal missier Malti li tela sqallija biex jara lil bintu tilab fit-Tennis Open ta' Palermo inbidlet fi trauma minħabba nirien devastanti li kull ma jmur qed jinfirxu f'din il-gżira ġarra tagħna. Luciano Busuttil tkellem ma' One News u rakkonta dak li għadda minnu fl-aħħar sigħat. Marħamet bdiet ixrob riħa taħruq u daqqa waħda ħaxet barra mid-dieqa u tara n-nirien letteralment mal-ħajt tal-proprjetà fejn konna aħna. Għajimna tfal mal-ajr paniku kbir met kellu xokk fuqhom. Fortunatament biex fejn konna noqogħdu aħna koppja anzjana mietet fl-irqat nħarqu ħajjin għaliex ma ndunawx kienu qegħdin f'gaw birid jisturdew bil-bidħaħel li bdew ġejjin ma rnexxilhomx qumu u filgħodu stabu maħruqin ħajjin. Luciano qabbel l-esperjenza li għaddew minna ma' xeni stereotipikali li wieħed jara waqt film ta' diżastru naturali. Tistħajlek qiegħed ġo xi film ta' diżastru naturali u tara kull fejn tħares tara n-nirien. Ma tistajx tieħu nifs barra u laqqas tiftaħ għajnejk għax kienet xi ħaġa inkredibbli intossikanti. Ħafna mill-partit ta' Palermo kienu bla dawl ilhom ġranet sħaħ. Bla dawl minħabba mhux in-nirien imma minħabba sħana tremenda li kienet qed tagħmel u għadhom sallu hekk kuljum kellhom il-tuf ta' dawl f'partijiet kbar. One News tkellem ukoll ma' Mark Attard li bħal Luciano wkoll inqabad viċin in-nirien flimkien ma' familtu. Bdejna għaddejjin bil-coach kienet ġejja daħna sewda, ġifieri ma bdejniex naraw fejn mixjin u hekk kienet naqgħa tal-biża' ifhem għax aħna qatt ma esperjenzajna dil ħaġa. Tibda tajt jew ħajħun in-nar il-coach peress li konna għaddejjin mit-toroq fejn kien hemm in-nirien u hekk in-nar beda ħireġ anke fuq fis-Central Strip tan-nofs kien hemm in-nar ukoll. Pajpijiet minn dawk il-kbar u qishom dawk taż-żejt ngħidilhom jiena kienu qed jieħdu wkoll. U hekk għadna jista' jkun hemm xi esplużjoni għax in-nar kien qawwi ħafna. L-Italja qed tesperjenza opposti estremi ta' temp minn silġ u riħ qawwi li ċartu s-siġar fit-tramuntana sa mewġ qawwi ta' sħana u nirien salvaġġi fin-nofsinhar. Rapport tal-BBC jgħid li fit-tramuntana tal-Italja silġ daqs ballun ta' tennis weġġa lin-nies. Intant fin-nofsinhar tal-Italja fosthom sqallija mewġa ta' sħana mhux biss qatat il-provvista tal-elettriku iżda anki kkawżat nirien qawwija fosthom f'Palermo. In-nirien katastrofiċi ta' Catania u l-parti nofsinhar tal-Italja baqgħu jiddominaw l-aħbarijiet tal-medja lokali e kif in-nirien salvaġġi qed ikomplu jikkawżaw ħerba fil-foresti u l-madwar. Dan qed iġiel vetturi ta' trasport pubbliku jwaffqu ħidmithom minħabba li saħnu fermu kien impossibbli li jibqa' għaddej l-operat tagħhom. Fil-fatt l-Istazzjon Nazzjonali Taljan Rai rapporta li fin-nofsinhar tal-Italja qed tinqered medda kbira ta' art foresta u l-madwar. F'Palermo s-sitwazzjoni komplet teskala fejn għal xi ħin iż-żewġ ajruporti ewlenin fi Sqallija jiġifieri dak ta' Palermo fit-tramuntana ta' Sqallija u dak ta' Catania kienu tnejn magħluqin. L-Ermalta ħarġet stqarrija biex tinforma lil pubbliku li minħabba limitazzjonijiet imposti mill-ajruport ta' Catania, it-titjiriet kollha minn u lejn Catania sal-31 ta' Lulju kellhom jitħassru. Intant dan kollu seħħ fil-jum li xjentisti tan-Nazzjonijiet Magħquda ddikjaraw li jinsabu ċerti li Lulju ta' din is-sena se jkun l-aktar xahar sħun għad-dinja. Fil-fatt, tant kemm għamlet sħana tul dan ix-xahar li r-riċerkaturi jinsabu konfidenti li se jinkiser ir-rekord tal-2019. Is-Segretarju Ġenerali tan-Nazzjonijiet Magħquda Antonio Guterres qal li waslet l-epoka ta' dinja dbaqbaq. Tant li qal li għadda żmien ta' tisħin globali għaliex issa id-dinja qed tali. Il-mewġ ta' sħana fl-Ewropa u fl-Istati Uniti flimkien mal-aktar jum sħun irreġistrat globalment aktar kmieni dan ix-xahar reġgħu xprunaw tħassib ġdid minħabba tibdil fil-klima. Dan anki għaliex studju ppubblikat aktar kmieni din il-ġimgħa wera li l-mewġ ta' sħana kienu jkunu kważi impossibbli mingħajr it-tibdil fil-klima ikkawżat mill-bniedem.